Wara żjara f'Ċipru u t-Tuneżija, ir-Rappreżentant Għoli tal-Unjoni għall-Affarijiet Barranin u l-Politika ta' Sigurtà u Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Federica Mogherini se żżur Malta fit-2 ta' Novembru. Dan fl-impenn tagħha ta' tisħiħ tar-Reġjun Mediterranju. F'pajjiżna Mogherini mistennija tiltaqa' mal-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella u l-Ministru tal-Internu u Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela. Wara se tindirizza wkoll il-Mediterranean Academy of Diplomatic Studies u l-istudenti tal-Università ta' Malta, f'sessjoni ta' mistoqsija tweġiba dwar ir-Reġjun Mediterranju. Din iż-żjara ta' Mogherini f'pajjiżna kif ukoll dawk fit-Tuneżija u Ċipru ikomplu jindikaw l-enfasi fuq il-Mediterran mill-Kummissjoni Ewropea. Dan xarejn biss qabel Malta tieħu f'idejha il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt lejlet iż-żjara f'pajjiżna il-pjan ta' Mogherini jinkludi żjara fit-Tuneżija. Żjara importanti fid-dawl ta' ftehim għat-tisħiħ ta' relazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u t-Tuneżija biex dan il-pajjiż Nord Afrikan isib l-għajnuna fit-tranzizzjoni demokratika u biex ikun imħeġġeġ l-iżvilupp soċjo-ekonomiku. Sa dan it-tant Mogherini żaret Ċipru fejn kellha numru ta' laqgħat u tkellmet fit-tul dwar il-kwistjoni Ċipriotta biex din fl-aħħar tingħalaq. Our role as European Union is to accompany the leaders and their determination in a way that can be beneficial for all Cypriots to live in a united European Cyprus. Iż-żjara f'Malta hija waħda minn sensiela li qed jagħmlu kummissarji Ewropej issa l-Presidenza Ewropea qiegħda wara l-bieb. Hemm mistennija wkoll żjarat ta' mexxejja ta' pajjiżi oħra.